L-24 ta' Ottubru jimmarka it-30 sena anniversarju mit-twaqqif tar-Red Cross f'Malta. Tkellimna m'Edward Gruppetta, il-President tal-Malta Red Cross u wieħed mill-ewwel membri tal-għaqda mhux governattiva u awżiljarja tal-Gvern illi ma naspjega kif bdiet topera din l-għaqda f'Malta. 30 sena ilu daħal vapur ħafna immigrati fuqu min-naħa tal-Albanija u kien hemm grupp ta' nies li ddeċidew li ma kienx hawn dik l-għaqda volontarja, neutrali u indipendenti minn kull qaqdi oħra jew minn kull gvern illi jkunu lesti biex ikunu jistgħu jgħinu f'sitwazzjoni bħal dawn f'każijiet umanitarji. Mill-episodju tal-immigranti fil-91 ir-Red Cross kienet parteċipi wkoll f'numru ta' avvenimenti kbar li ġew organizzati f'pajjiżna, fosthom iż-żjarat tal-Papa, kif ukoll l-evakwazzjoni taċ-ċittadini fil-bidu tal-konflitt tal-Libja. Tul is-snin, il-Malta Red Cross kienet anke parteċipi f'inċidenti internazzjonali fosthom it-tsunami ta' Sri Lanka lura fl-2004. Minn dak iż-żmien komplejna inkabbru, komplejna nsaħħu wkoll il-laqda tagħna biex naraw illi meta jkun hemm każijiet bħal dawn umanitarji u nkella ta' diżastri nazzjonali jkunu hemmhekk biex ikunu nistgħu nassistu mill-aħjar mod li nistgħu. Gruppetta kompla jispjega illi r-Red Cross komplet tadatta għal ħtiġijiet tal-lum. Aħna nemmnu li kulħadd għandu kemm jista' jkun jitgħallem kif jagħti l-ewwel għajnuna għax ma nkunx nafu fejn jista' għala emerġenza. Aħna wkoll illum għandna flotta ta' veikoli ta' emerġenza illi nassistu meta jkun hemm bżonn, nassistu wkoll f'postijiet pubbliċi, nassistu wkoll fis-sajf fuq il-bajjiet u nassistu f'każijiet ta' fejn jkun hemm attivitajiet tal-massa wkoll. Mistoqsi dwar it-triq il-qudiem, Gruppetta spjega li t-taħriġ huwa essenzjali kif ukoll l-ingaġġ ta' aktar voluntiera. Nisperaw li nkomplu nibnu fuq li għandna, nisperaw li nkomplu nżidu n-numru ta' volontiri, nkomplu nżidu l-infrastruttura u nkunu iktar preparati biex f'każ ta' bżonn jekk inqala l-ħares għad xi ħaġa nkunu preparati biex nkunu nistgħu nassistu l-awtoritajiet governattivi tal-pajjiż.